Church Trails. Explore Malta's rich religious heritage and discover the art and culture that shape the Maltese faith. Follow the trail. Witness the faith. Bl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu l-imħabba t'Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Li inti tafda, li inti tħalli l-Ispiritu t'Alla jmexxik, li ma taqtax qalbek, dan kollu ġara fil-bidu tal-Knisja kif se naraw illum fl-ewwel qari mill-Atti tal-Apostli. Baqgħu jipperseveraw tant li mbagħad il-Knisja bdiet tixteret. Ejjew nitolbu l-Mulej li aħna qatt ma naqtaw qalbna nħallu l-kelma tiegħu x'fuq kollox hu r-raj tagħna. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna, iwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla li tista' kollox, aħna qegħdin nagħtu qima lill-misteru tal-qawmien tal-Mulej għal ħajja. Għamel li jkun jistħoq ilna nġarbu l-ferħ
tal-fidwa tagħna bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien, dawk li kienu xtertu minħabba l-persekuzzjoni li qamet minħabba Stifnu, waslu sal-Feniċja, sa Ċipru u s'Antiokkja. U ma kienux għandru il-kelma lil ħadd li fl-Lut biss. Imma xi wħud minnhom kienu minn Ċipru u minn Ċireni, u dawn meta ġew Antiokkja bdew ikellmu wkoll il-Griegi u jxandrulhom l-Evanġelju tal-Mulej Ġesu. U bit il-Mulej kienet magħhom u kbir kien l-att ta' dawk li emnu u daru lejn il-Mulej. L-aħbar ta' dan waslet f'widnejn il-Knisja ta' Ġerusalem u għalhekk bagħtu lil Barnaba sa Antiokkja. Meta dan wasal u ra il-grazzja ta' Alla, ferraħ u beda jħeġġiġhom biex jibqgħu brida sħiħa maqudin fil-Mulej. Għaxu kien raġel tajjeb, mimli bl-Ispirtu Santu u bil-fidi. U l-ġemma kbira ta' nies inaqdet mal-Mulej. Imbagħad Barnaba telaq lejn Tarsu ifittex lil Sawl u meta sabu ħadu Antiokkja. Għaddew sena sħiħa flimkien fil-Knisja u għalmu kotra kbira ta' nies. Kien f'Antiokkja li d-disċipli għall-ewwel darba sejħulhom Kristjani. Il-kelma tal-Mulej. Nroddu ħajr lil Alla. Faħru il-Mulej intom ġnus kollha. Faħru il-Mulej intom ġnus kollha. Il-Mulej bena l-Sijon fuq l-oljiet imqazza u jħobb il-bibin tagħha aktar mill-lamajjar kollha ta' Ġakob. Obelt ta' Alla ħwejjeġ sbieħ u jgħid fuqek. Flimkien Faħru il-Mulej intom ġnus kollha. Not il-Rahab u l-Babilonja ma dawk li jarfuni. Araw, in-nies tal-Filistja, Tir u l-Etjopja, dawn twildu hemm. U għal Sijon jingħad, il-koll wieħed u l-ieħor twildu fiha, u Alla l-għoli nnifsu iwettaqa f'posta. Flimkien, faħru l-Mulej intom ġnus kollha. Jikteb il-Mulej fil-ktieb tal-popli, dan twieled hemm u jannu huma u jisfnu dawk kollha li jamru fik. Flimkien, faħru l-Mulej intom ġnus kollha. In-naċ tiegħi jisimgħu l-leħni jgħid il-Mulej u jiena narafhom u huma jimxu warajja. Il-Mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelu skont San Ġwan. Glorja lilek, Mulej. F'Ġerusalem ħabtet il-festa tal-konsagrazzjoni tat-Tempju. Kienet ix-xitwa u Ġesu kien miexi min-naħa l-oħra tat-Tempju fil-loġġa ta' Salamun. Il-Lut daru miegħu u qalulu: kemm se ddum taqlalna ruħna, jekk inti l-Messija jgħidilna ċaru tont. Weġibhom Ġesu: qedtilkom u intom ma temnux. L-emmejja li nagħmel jien f'isem missieri
jiġdu għalija. Iżda intom ma temnux, għax m'intomx min-naċ tiegħi. In-naċ tiegħi jisimgħu leħni u jien narafhom u huma jimxu warajja. U jien nagħtihom il-ħajja ta' dejjem u huma ma jintilfu qatt u minn idejja ma jaħtafhom li ħadd. Missier li tahom li huwa akbar minn kulħadd u ħadd ma jista' jaħtafhom minn id il-missier. Jiena u l-missier aħna ħaġa waħda. Il-kelma tal-mulej. It-tifir lilek Kristu. Relazzjoni, kull relazzjoni timbena. L-ewwel forsi tibda hekk b'attrazzjoni għax jinġibdu tnejn lejn xulxin. Imma tikber u tiżviluppa x'imbagħad ikun hemm fiduċja ħirġa mill-imħabba lejn xulxin. U din hija importanti li hemm il-fiduċja mibnija fuq l-imħabba. Għax inħobbok nafdak, għax inħobbok għandi fiduċja fik. U hekk dil-relazzjoni b'dan il-mod tifjorixxi, tagħti l-frott. U Ġesu għalhekk ma femuhx, għalhekk baqgħu jinsistu fuqu, hekk inti l-Messija jgħidilna, tibqax taqlalna qalbna, għidilna ċaru tont. Imma Ġesu ma rridx li tkun kelma li qed jgħid, imma tkun fiduċja li huma kellhom fih. U għalhekk ir-risposta kienet qedtilkom u intom m'emmintux. U l-emejjel li nagħmel jien f'isem missieri jiġdu għalija. Mela fejn il-fiduċja tagħkom? Fejn hi l-fidi tagħkom? Fejn hi l-imħabba tagħkom? U għalhekk imbagħad ikompli dan id-dialogu Ġesu u jgħid in-naċ tiegħi jisimgħu leħni u jien narafhom u huma jimxu warajja. Aħna jekk irridu nimxu wara Ġesu, irid ikollna din il-fiduċja. U fil-mumenti anke tal-prova, kif jallimna San George Preka, fil-mument tal-prova kollox, u fil-mument tal-prova kif inġibu ruħna. Fil-ewwel qari tal-lum jurina kif ġabet ruħha il-Knisja fil-mument tal-prova propju meta kien hemm persekuzzjoni, l-eqqel persekuzzjoni li kienet fil-bidu tal-Knisja. Qatlu l-Stiefnu u allura faċli kellhom għax jaqtaw qalbhom u jwarbu, imma dan ma ġarax. Veru li kien hemm mument fejn huma bdew jippritkaw biss il-lut. Imma mbagħad il-qawwa talla l-Ispirtu talla ħalla l-kelma timraħ, tinfirex. U rajna fl-ewwel qari kif anke dawk li nsejħulhom pagani, jiġifieri ma kienux mill-poplu ludi, però laqgħu din l-aħbar tal-ferħ li ġejja mill-predikazzjoni minn dak li għamel Ġesu nnifsu. U allura bdew jissejħu Kristjani, kull min jimxi wara Ġesu, għax taħ il-fiduċja, għax hu r-raj it-tajjeb. Dawn il-ġranet mill-ħadd li għadda il-bieraħ u llum qegħdin dejjem nisimgħu din il-frażi, Kristu r-raj it-tajjeb. Dak ir-raj li jieħu ħsieb il-merħla, mhux sempliċement imexxiha, imma jieħu ħsiebha f'kollox mill-imtriq tgħaddi l-ikel jista' joffrila dik il-merħla tiegħu. U jieħu ħsiebha fil-mumenti kollha diffiċli. Ġesu min-naħa tiegħu irid jidħol f'din ir-relazzjoni intima mal-merħla tiegħu. Il-merħla tiegħu aħna kemm irridu nibnu fuq din ir-relazzjoni. Kemm għandna fiduċja, fiduċja ħirġa mill-imħabba fil-mumenti tal-prova kollha ta' ħajjitna. Ejjew illum inħallu l-mulej imexxi ħajjitna għax hu tassew ir-raj tajjeb tagħna. U noffru t-talb u x-xewqat tagħna l-mulej Alla l-imbirek. Nitolbuh l-ewwel nett għall-Papa, isqfijiet, saċerdoti,
li għandhom ir-responsabbiltà li jwasslu il-messaġġ ta' Ġesu kif inhu b'imħabba sħiħa, anke jekk dan il-messaġġ iwassal għal sfida fid-dinja madwarna, imma ħalli jkollna l-kuraġġ mill-Papa, s-saċerdoti, sfijiet li nwassluh b'mod ġenwin lil kulħadd nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Għal-mexxejja tal-ġnus biex jifhmu li l-messaġġ li kellu Ġesu u li għatandu Ġesu għal kull min irid u għandu rida tajba huwa messaġġ ta' paċi u ġustizzja. Nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Għal kull min huwa dejjem minn momenti diffiċli biex isib fil-kelma ta' Ġesu, fil-mirakli li jagħmel Ġesu fi żmienu u għadu jagħmel magħna il-faraġ, is-serħan, il-qalb ipoġġiha fil-fiduċja tiegħu f'Ġesu. Nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Għall-eżis mejtin tagħna biex issa li għaddew għall-ħajja ta' dejjem, dik il-fidi li kellhom f'Ġesu issa tissarraf fid-dawl u l-mistrieħ ta' dejjem. Nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Għalina l-koll mulej biex aħna nikbru kuljum fil-fidi tagħna fik. Fidi għax int ir-raj it-tajjeb tagħna. Nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Mulej Alla tagħna ilqa' dan it-talb li aħna b'qalb imħeġġa nixtiequ nofrulek. Ħalli nimxu dejjem wara r-raj Ġesu li jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tagħna ikun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għat-tiġijiet tagħna u ta' Knisja mqaddsa kollha tiegħu. Għatina mulej li dawn il-misteri tal-għajt iqanqluna dejjem ħalli nroddulek ħajr għax il-fidwa li inti tajtna tibqa' taħdem fina bla qiegħda u tkun għalina għajn ta' ferħ bla tmiem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna il fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. U niżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. U sewwa u xieraq tassew mulej tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek iżda b'ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għejd tagħna. U qeret il-ħażen tagħna tal-imoddi, ġeddet il-ħolqien kollu li kien iġġarraf u reġa' tagħna l-ħajja fis-safa kollu tagħha. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għejd imxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema ma' setat tal-anġli jiżġulek innu ta' glorja u bla qiegħda itennulek. Qaddis. Qaddis, mulej Alla tal-eżerċiti. Smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli ta' smewiet. Imbierek minn ġej fisem il-mulej, osanna fl-għoli ta' smewiet. Qaddis tas-sewint mulej intlajn ta' kull qdusija,
قدس عليك نطلبوك dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien ser jingħata biex minn rajħ ibati ħal ħobs ratt il-ħajr qasam. Taħ lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla għal-kalċi reġa' ratt il-ħajr taħ lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu wixorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l-dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi tagħna. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-fern l-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rraddulek ħajra x'oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċċa kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek mxerda mad-dinja kollha wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Ljun, mal-Isqof tagħna Charles, l-Isqof Joe li qed jgħinu, mal-Ministri u l-poplu tiegħek kollu. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien l-eżiż tagħna. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk wagħti lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġini Mqazza l-Om Talla Marija, raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli, San Ġorġ Preka, il-Beati Maltin u l-Qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu kif għallimna l-mulej Ġesu u ridna ngħixu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-min u ħati għalina. U daħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek, il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna, il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek. Inħallilkom islim, natikom islim tiegħi, tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li jint trid fiha, int li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Mill-qalb inselmu u nagħtu l-paċi l xulxin
ħaruf Talla li tneħħi t-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi t-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi t-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier bil-ħidma tal-Ispirtu Santu titajt il-ħajja lid-dinja. Għamel li din it-tqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi iżda l-ħnina tiegħek tkun il-fejqan ta' ruħi u ġismi. Danu l-ħaruf Talla danu li neħħi d-nubiet tad-dinja. Ħejnina aħna li mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun infejja. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Isma' mulej it-talb tagħna biex il-misteru tal-fidwa tagħna u l-qima qaddisa li biha ċċelebrajnieh jagħtuna l-għajnuna f'din il-ħajja u jħejjuna għalena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikna Alla li jista' kollox il-missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Nejxu dejjem fl-imħabba u l-paċi ta' Kristu. Nroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin li l-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmieta bix-xandir tal-quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta u iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Ejja Spiritu Santu imla l-qlub ta' daw l-adolescenti li qed jitħejjew biex jirċievu s-sagrament tal-Krisma tal-Isqof. Għatihom il-għerf biex jarfu t-triq it-tajba, il-qawwa biex jimxu f'din it-triq
u l-ferħ li jimla l-qalb ta' kull min jgħix fid-dawl tiegħek. Għamel li blajnuna tiegħek ikunu dawl għal sħabhom, għal familji tagħhom u għal komunità kollha. Bi Kristu Sidna. Amen. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tana isma tal-btana eħlesejna wiqaf mana. Gloria l-Missieru l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kim il-bidu issaw dejjem u jibqal dejjem tal-dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik jisma tal-btana Ġesu, li twilet għalina u rrit ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna d-nubitna, ħarisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha u wejn il-dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. L-ewwel misteru tad-dbatija, meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ord u għereq l-araq tad-dem. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek. Ikulli titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kull-jum maħtina l-lum. Għafrilna d-nubietna, bħalma nafru l-minuħati għalina. La daħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, birka int fost il-nisa mbirek il-frott, tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, birka int fost il-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, birka int fost il-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, birka int fost il-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, mbirka int fost il-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, mbirka int fost il-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, mbirka int fost il-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, mbirka int fost il-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, mbirka int fost il-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, mbirka int fost il-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Gloria l-Missieru l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kim il-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem tal-dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik jisma tal-btana Ġesu, li twilet għalina u rrit ikun bniedem bħalna. O Ġesu, aħfrinna d-nubitna, ħarisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha u wejn il-dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tieni misteru tad-dbatija, meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellat. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, jekulli titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kull-jum matina l-lum, għafrilna d-nubietna, bħalma nafru l-minuħati għalina,
لا دخلنيش في تجريب iżda ħlisna mid-deni. سليم عليك ماريا بجراتسيا مملية المليمية كمبيركا انت فوست النساء بيرك الفرط الجفتيك جسوم. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. سليم عليك ماريا بجراتسيا مملية المليمية كمبيركا انت فوست النساء بيرك الفرط الجفتيك جسوم. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt سليم tagħna. عليك ماريا بجراتسيا مملية المليمية كمبيركا انت فوست النساء مبيرك الفرط الجفتيك جسوم. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. سليم عليك ماريا بجراتسيا مملية المليمية مبيركا انت فوست النساء مبيرك الفرط الجفتيك جسوم. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. سليم عليك ماريا بجراتسيا مملية المليمية مبيركا انت فوست النساء مبيرك الفرط الجفتيك جسوم. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. سليم عليك ماريا بجراتسيا مملية المليمية مبيركا انت فوست النساء مبيرك الفرط الجفتيك جسوم. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. سليم عليك ماريا بجراتسيا مملية المليمية مبيركا انت فوست النساء مبيرك الفرط الجفتيك جسوم. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. سليم عليك ماريا بجراتسيا مملية المليمية مبيركا انت فوست النساء مبيرك الفرط الجفتيك جسوم. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. سليم عليك ماريا بجراتسيا مملية المليمية مبيركا انت فوست النساء مبيرك الفرط الجفتيك جسوم. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. سليم عليك ماريا بجراتسيا مملية المليمية مبيركا انت فوست النساء مبيرك الفرط الجفتيك جسوم. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria al Missier والابن والسبيرتو سانتو. Kif kemm il-bidu saw dejjem jibqal dejjem tal-dejjem. ماريا سانتissima ورينا لي انت يومنا عليك يسمى طلبتانا جسو اللي اتولد علينا وريت يكون بنيدم بحالنا. او جسو اغفر لنا ذنوبيتنا حرسنا من نار الانفرن. خل جنة الارواح كلها وين داوك الاكثر اللي عندهم بزون الحنينة تيك. التالت مستيرو تدبطية متى سيرتانا جيسو كريستو كان الكورونات بالكورونا تالشوك. مسيرنا اللي انت في السماوات يتقدس اسمك تيجي سلطنتك يكون تتنت كيف في السماء كده في الارض. خبزنا kuljum atina llum waħfir lna ddubitna bħalma nafru minnu ħati għalina la daħalniex fi tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. سليم عليك ماريا بجراتسيا مملية المليمية كمبيركا انت فوست النساء مبيرك الفرط الجفتيك جسوم. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. سليم عليك ماريا بجراتسيا مملية المليمية مبيركا انت فوست النساء مبيرك الفرط الجفتيك جسوم. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. سليم عليك ماريا بجراتسيا مملية المليمية كمبيركا انت فوست النساء مبيرك الفرط الجفتيك جسوم. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. سليم عليك ماريا بجراتسيا مملية المليمية كمبيركا انت فوست النساء مبيرك الفرط الجفتيك جسوم. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. سليم عليك ماريا بجراتسيا مملية المليمية مبيركا انت فوست النساء مبيرك الفرط الجفتيك جسوم. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. سليم عليك ماريا بجراتسيا مملية المليمية كمبيركا انت فوست النساء مبيرك الفرط الجفتيك جسوم. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. سليم عليك ماريا بجراتسيا مملية المليمية كمبيركا انت فوست النساء مبيرك الفرط الجفتيك جسوم. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. سليم عليك ماريا بجراتسيا مملية المليمية مبيركا انت فوست النساء
imbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma tal-btana Ġesu, li twilet għalina u li tikun bnidem bħalna. O Ġesu aħfrinna d-nubitna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erwieħ kollha u għejn il-dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Ir-raba misteru tal-dbatija, meta s-Sinjur ta' Ġesu Kristu kien mobb bis-salib minant Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li jinti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, jekulli titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina l-lum, għafrilna d-nubitna, bħalma nafru l-minuħati għalina, la daħalniex fi tiġrib, izdaħlisna mid-deni. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma tal-btana, Ġesu li twilet għalina u li tikun bnidem bħalna. O Ġesu aħfrina d-nubitna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erweħ kollha u għejn il-dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Il-ħames u l-aħħar misteru tad-dbatija, meta s-Sinjur ta' Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija miet għalina għal nubitna. Missierna li jinti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, jekulli titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna kuljum matina l-lum, għafrilna d-nubitna, bħalma nafru l-minuħati għalina, la daħalniex fi tiġrib, izdaħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa,
ومبارك الفرط tal-ġuftijak Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slim għalik Amen. Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slim Amen. għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Gloria al-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kim il-bidu, issa u dejjem u jibqa l-dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma tal-btana Ġesu, li twilet għalina u li tikun bnidem bħanna. O Ġesu għafrinna d-nubitna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erbeħ kolla u bejn il-dawk l-aktar li għandhom bżon tal-ħnina tijak. Slim għalik Sultana, om tal-ħnina, ħajja ħlewa u tamatana. Slim għalik li l-ek najtu, għalli xaħna t-turufnati u li teba. Li l-ek nitnidu, aħna li nibku nolfqu, f'dan il-bitta dmuħ. Ejja mela avukata tana, daw għalina dawk lajnejn tijak u tal-ħnina. Urina wara dan it-turufnament li l-Ġesu, frott imbirek tal-ġuftijak, o ħanina, o pija, o ħelwa, o verġini Marija. Skont il-fema tal-Papa u għal-bżonnijiet tiegħu, sirna li jinti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek, jekun titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kull-jum matina l-lum, għafrilna d-nubitna, bħalma nafru l-minuħati għalina, la daħalniex fi tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Gloria al-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kim il-bidu, issa u dejjem u jibqa l-dejjem ta' dejjem. Amen. Għatijom mulej il-mistriħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jiddifuqhom. jistriħu fis-slim. Amen. Għatijom mulej il-mistriħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. jistriħu fis-slim. Amen. Għatijom mulej il-mistriħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. jistriħu fis-slim. Amen. Verġini qabel it-twelid. O Malla tlob għalina. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Addisa Marija u Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Verġni fit-twelid. O Malla tlob Slim għalina. għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Addisa Marija u Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Verġni wara t-twelid. O Malla itlob Slim għalina. għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa,
Mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-Natana. Gloria al-Missir u l-Iben u l-Ispirtu Sant. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem. Gloria al-Missir u l-Iben u l-Ispirtu Sant. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem. Gloria al-Missir u l-Iben u l-Ispirtu Sant. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem tal-dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu smana. Kristu il-qattal btana. Kristu l-qattal btana. Missier etern Alla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddisa Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Qazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja talla. Itlob għalina. Om mit-tama. Itlob għalina. Om li zjed safja. Itlob għalina. Om li zjed nadifa. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoq kull imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Xebba kollok għal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull ima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħtana. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri tal-Avorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tal-Rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midinbin. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rosario mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja. Afrilla nitolbu mulej. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja. Ismana nitolbu mulej. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisom Alla. Biex ikun jistħoq ilna dak li wedna Kristu. Għati li l-naqdija tijek mulej Alla nitolbuk. L-ingawdu dejjem is-saħħa fil-ruħ fil-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni, inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ingawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba San Mikiel. San Mikiel Arkanġlu dħol għalina fit-taqbida kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Inti l-qawwa fostna. Inti l-aqwa fost il-qaddeja tas-sema. Itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern li x-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfien tal-erwieħ. Amen. Slim għalik ħarries tal-feddej warus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Mqaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja, aqlanna l-grazzja, l-ħnina u l-kuraġġ u eħlisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe,
Itlob għalina. San Bastian Martri, Itlob għalina. Santo Rocco, Itlob għalina. San Paolo Messina, Itlob għalina. San Publio, Itlob għalina. San George Preca, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. intom għaddisin protetturi tana. Itolbu l-allalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbirhom Talla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Giuseppe Arus Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.